Iż-Żurrieq miksi bl-armara l-festa tal-Karmnu bid-devozzjoni lejn il-Madonna evidenti fajnejn Franz Farrugia li fil-Knisja ta' Żurrieq sibtu jagħmel l-aħħar irtokki kif jixraq għall-festa fit-tmiem din il-ġimgħa. Fratellanza tagħna hija waħda mill-akbar li hawn f'Malta. Ngħidlek verament is-sena l-oħra fil-professjoni mill-fratellanza professaw 32 fratel u sorelli u dis-sena rġgħu professaw 27 oħra. Nista' ngħidlek ukoll li għall-proċessjoni tas-sena l-oħra kellna 220 fratelli u sorelli u fratellanza waħda. Is-Sur Farrugia, rettur tal-Fratellanza tal-Madonna tal-Karmnu, għalli din hija waħda mill-ikbar fratellanzi twaqfet fl-1801 biex ixxerret id-devozzjoni lejn il-Madonna tal-Karmelu. Iżda mhux biss. Il-fratellanzi kienu jitwaqfu daw bħal mal-luma u l-unions. Dak iż-żmien kienu għalhekk ukoll ishom kienu unions biex jgħinu li żed kienu tas-sajjieda dak iż-żmien, ma kienu jgħinu pereżempju kemm xi mara tormol kienu jgħinu finanzjarjament. Il-fratellanzi għalhekk kienu jitwaqfu. L-isbaħ mument tal-fratelli huwa jum il-festa meta mlibsin il-konfratija, il-libsa bajda, iċ-ċintura, il-labtu kannella tal-Karmnu u l-mazzetta fjola jakkumpanjaw lil-vara tal-Madonna tal-Karmnu fit-toroq ta' Żurrieq. U din is-sena speċjali il-fratellanza tagħlaq 225 sena mit-twaqif tagħha u għall-okkażjoni nħadmet girlanda tal-filugranu maħduma fil-fidda friġlejn il-Madonna tal-Karmnu.